Matteo 1:1. Ktieb il-ġenealoġija ta' Ġesu Kristu bin David bin Abraham. Abraham nista' lil Isaac u Isaac nissa lil Ġakob. U Ġakob nissa lil Ġuda u Hutu. U Ġuda nissa lil Fares u Zara minn Tamar. U Fares nissa lil Hesrom u Hesrom nissa lil Aram. U Aram nissa lil Aminadab u Aminadab nissa lil Nahson. U Nahson nissa lil Salmon u Salmon nissa lil Boaz minn Rahab. U Boaz nissa lil Obed minn Rut. U Obed nissa lil Ġessi. U Ġessi nissa lil David is-Sultan. U David nissa lil Salamun minn dik li kienet il-marra ta' Urija. U Salamun nissa lil Roboam. Roboam nissa lil Abija u Abija nissa lil Asa. U Asa nissa lil Ġosafat u Ġosafat nissa lil Ġoram. U Ġoram nissa lil Uzzija u Uzzija nissa lil Ġotam. U Ġotam nissa lil Ahaz. U Ahaz nissa lil Heżekija. U Heżekija nissa lil Manasse u Manasse nissa lil Amos. U Amos nissa lil Ġosija. Ġosija nissa lil Ġekonija u lil Kutu. Fi żmien id-deportazzjoni lejn il-Babilonja. Din tal-eżilju tal-Lut seħħ fis-sena 597 qabel ma twieled Ġesu. Ħanamluha Madrid 600 sena qabel ma twieled Ġesu. U wara d-deportazzjoni, wara l-eżilju lejn Babilonja, Ġekonija nissa lil Salatjel u Salatjel nissa lil Zorobabel. U Zorobabel nissa lil Abijud u Abijud nissa lil Eljakim u Eljakim nissa lil Azor u Azor nissa lil Sadok u Sadok nissa lil Akim u Akim nissa lil Eliud u Eliud nissa lil Eliezar u Eliezar nissa lil Mattan u Mattan nissa lil Ġakob u Ġakob nissa lil Ġużepp ir-raġel ta' Marja li minnha twieled Ġesu imsejjaħ Kristu. Mela, il-ġenerazzjoni kollha minn Abraham sa David huma 14 il-ġenerazzjoni. U minn David sa deportazzjoni lejn il-Babilonja 14 il-ġenerazzjoni. U mill-deportazzjoni lejn il-Babilonja sal-Kristu 14 il-ġenerazzjoni. Missieda smawit ringrazzjawk hekk kif għandna l-opportunità u l-libertà nistgħu nibdew dan l-avventura nsibu hekk ta' studju, ta' riflessjoni, ta' inkontri mal-Situ Salvatur tagħna Ġesu Kristu li tajtna l-istorja tiegħu rekordjata, storja fatti li ġraw f'din id-dinja tagħna biex bekk mulej qalbna titenna u nħarsu lejk bl-isperanza b'tama, b'konfidenza li inti għandek krieda tajba lejn il-midin dur. Grazzi missier tal-li ma ħalejtniex fil-kundan. Imma oġbok illi taħdem għalina salvazzjoni kbira permezz ta' Ġesu. Li sarna fl-umiljazzjoni sabiex jollina miegħu fl-eżaltazzjoni, fl-ora smur. Nitlobuk għalek mulej biex tatina l-erf, tatina l-fjema tajba, għalli dak illi nisimgħu kemm naqbluh kif ukoll norsuh meta naraw illi huwa fi qbil mal-kelma imqazza tiegħu. Amen. Awtur joqgħod b'seba' għajnejn kif jibda ktieb, kwalunkwe ktieb. Attent ħafna biex kemm jista' jkun jiġbed l-attenzjoni tal-qarrejja tiegħu. Pereżempju każ famuż il-Vanġel ta' Ġwan, fil-bidu kien il-kelma, u l-kelma kien Malla u l-kelma kien Alla jissorprendina mill-ewwel. Jew każ ieħor kif Mose fetaħ il-ktieb tal-Ġenesi, fil-bidu Alla ħalaq, ismew il-tulaq. Bil-fost tiegħu wow! Ġejja ġrajja importanti hawnhekk. Però kif jiftaħ Mattew il-ktieb tiegħu, jiftakar meta kelli 16 sena b'ewwet ieħor u kellna l-lezzjoni tar-reliġjon, u għal determinat imur id-dan nibda naqra għall-inqas nibda naqra mill-Testament il-ġdid. U xem rajt din il-lista ta' 42 isem. Il-ħafna minnhom ma stax impronunzjom dak il-ħar tajt qalbi mill-ewwel. Tajt qalbi, ma kellix gwida. Mattew hawnhekk kif jiftaħ din il-ġrajja ta' Ġesu bil-ġenealoġija tiegħu, bil-arbru tar-razza tiegħu, ma jagħmilx hekk biex jimbuttana hekk. Irridu niftakru li Mattew kiteb oriġinarjament lill-udjenza ludija u kien ludi u kiteb għall-lud.
U rridu napprezzawa din li l-kultura l-luddija għax kien jinteressom il-lut, mhux bil-fors jinteressa lina. Però rridu għal-inqas nagħmlu l-isforz biex naraw kif appuntu il-fatt li Matteo ħass il-bżonn li jagħmel rekordju tal-antenati ta' dak li twiedu qabel Ġesu li allura u ki jiġi minnhom, hemm posta fil-kelma tagħna. U difatti Matteo mur lura anke sa Abraham, allura għandu ġenealoġija li toħodna tkopri 2000 sena. Dan huwa ta' bil-ħaq personali. 2000 sena! Tajb jiena darba kont naf li hija għamel riċerka fuq l-arbu tar-razza tagħna tal-familja tagħna. U għamilha u mod interessanti għamel riċerka u sab illi aħna neżistu llum għaw riċerka minħabba żwieġ bejn Domenico Asha u Marietta Kassar fil-matriċa ta' Għawdex fl-24 ta' Settembru 1583. Qabel min kienu antenati ma' għandix idea. Imma l-inqas nistgħu ngħidu għandna qalbu tar-razza ta' 400 sena. Jekk intom m'intomx quli ċibaruni jew xi ras kbira, probabbilment kapaċi tagħmlu dik l-qalbu tar-razza tfittxuha u taraw li intom għandhom. Però kontrast Matteo jagħtina ġenealoġija li tmur lura 2000 sena. Pratikament ikopri l-istorja kollha tal-Bibja, tat-Testament il-Qadim, tax-ġara qabel. Ikoprija kollha permezz ta' dawn il-42 għallu dik hija xi ħaġa fantastika, xi ħaġa interessantissima. L-lut li kellhom ħabta anke jkunu fissati fuq il-ġenealoġiji. Fissatu, Pawlu faddu issa fl-ewwel Timotju kapitlu 1. Għalli Timotju biex għallimhom wissihom biex ma jagħtux każ il-ħafna ġenealoġiji u l-insiel tan-nisa. Però Matteo hawnhekk għax jaf min qed jisimgħu u jaf min qed jindirizza jaqgħod il-barra mikrun biex ngħidu hekk. U l-qarja tiegħu jgħidulhom tridu tkunu tafu min hu dan Ġesu u minn ġie u min huma l-antenati tiegħu u allura jagħtihom din il-ġenealoġija. Luqa wkoll għandu ġenealoġija wara li tagħmel Ġesu jgħidilna li kif kienu jimmaġinaw in-nies kien bin Ġusepp u jkompli lura issa, sa Adam. Jerġa' aktar impressjonanti luqa jgħid imur lura il-ġenealoġija ta' Ġesu sal-ħolqien tad-dinja. Hawnhekk allura għandna każ ta' storja dwar wieħed individwu Ġesu ta' Nazaret li huwa super speċjali. Super speċjali. Huwa xi ħadd uniku, ebda ċittadin komuni m'għandu bżonn ġenealoġija ngħaddu mingħajrha. Illum il-ġurnata ħadd jitolbok il-ġenealoġija biex jaraw is-sinjietek minn kien. Però mill-ewwel paġna tal-Testament il-ġdid diġà nsibu kien li Ġesu huwa tabla eċċezzjonali uniku għaliex huwa s-sultan. Is-sultan li żemm is-sema biex jirbaħna fir-renju tiegħu. Biex isejħilna u jagħmilna ċittadini tar-renju tiegħu. Imma jekk xejn, il-fatt li Matteo jagħtina ġenealoġija qiegħed jurina b'mod ovvju illi Ġesu huwa uman. Illi kellu illi kellu nanna, illi kellu bużnanna u nibqgħu sejrin lura, huwa il-fatt li hu ġie fostna bħala bniedem huwa realment u ġenwinament bniedem. Kantu hekk li għandu appuntu lista sħiħa ta' antenati tiegħu. Ovvjament kif fassala Matteo l-ġenealoġija u x'ismijiet għażel huwa differenti minn kif ittratta Luqa. Studju komplikat, studju li jieħu ħafna ħin, kif nistgħu nqabbluhom flimkien, però li jidher ċar huwa li Matteo qiegħed jagħti ġenealoġija illi biha juri illi Ġesu ta' Nazaret għandu claim legali
għandu claim legali għat-tron ta' David. Il-tron ta' David li kien vakanti, kien spiċċa il-monarkija li bdiet minn Sawl, mbagħad Alla poġġa lil David minn floku, mbagħad Salamun u sejrin, ma' l-eżilju dik il-monarkija spiċċat wara li marru lura fartom fil-Izrael il-Lut mill-Babilonja, kellhom gvernatur bħalma kien Nehemija u l-qija. Il-monarkija kienet sfaxxat, però hawnhekk issa lu qed jgħidilna illi tfaċċa dan l-individwu illi tiegħu hija għandu dritt irgali għal saltna għal tron ta' David. Mattew jiftaħ iva għax aħna forsi ngħidu għadna li awtur jiftaħ b'sentenza li jaqbad l-pretenzjoni. U hekk kif tifhem jaqbad. Għax meta jgħidilna dan huwa ktieb il-ġenealoġija ta' Ġesu Kristu bin David bin Abraham, hemmhekk fi ftit kliem qed jgħidilna ħafna. Qed jgħidilna li da Ġesu huwa il-Kristu, huwa il-Messija. Il-Messija huwa l-unzjonat minn Alla, il-assisin, is-slaten, il-profeti kienu jidilkom biż-żejt għad-dis biex jagħtuhom il-kariga tagħhom. Ġesu kien unzjonat bl-Ispiritu Santu. Tiftakru li fil-Mammudija tiegħu niżel l-Ispiritu Santu fuqu walla qawwieħ biex iwettaq il-missjoni speċjali li għalih bagħtu. Għalhekk jistejjaħ il-Kristos, il-Messija. U allura Mattew qed jgħidulhom il-Lut dak li ilha mistennija twila tul sekli twal ta' snin li intom kontu tistennew l-unzjonat tagħna għamlu. Finalment der fostna fil-persuna ta' Ġesu. Ġesu jisseħ ukoll bin David li huwa titlu messjaniku komuni ħafna, il-Lut, għed bin David, kienu qegħdin jużaw kelmtejn flok il-kelma Messija. Part il-mewla indirizza bin David, ħennalija, u oħrajn li appellawlu biex ifejjaqhom mill-mar tagħhom. Bin David kien lingwaġġ komuni għal-Messija. U wkoll bin Abraham, li bih b'Abraham Alla tennilu kemm il-darba bik jitbierku il-ġnus kollha. Bik jitbierku il-ġnus kollha. U speċifikament b'nislek jitbierku il-ġnus kollha. Meta naqrawha naslu għall-konklużjoni li n-nisa ta' Abraham huma Lut, vera? U hija huwa ċar hekk. Meta Abraham kien lest li jissagrifika lil Iżak u l-anġel ma li jżamlu idu x'qallu għattini darba, għallu ħlift fuq il-nifsi għal il-mulej, tal-li jinti għamil dil-ħagġa u ma ċaħħatnix minn ibnek il-wahdin, l-imbirkek u mkattar għatieħ l-nislek, bħal kwika ta' sema u bħal ramel jem f'xatt il-bahar u nislek ikollu fideħ bwieb l-edewa tijaw u jitbirku f'nislek il-ġnus kollha tal-art, għax jien smajtlek. Alla għamil minn dan il-Abraham li kien pagan mal-familja tiegħu jadoraw ix-xemx u l-qamar fil-Mesopotamja, Alla sejjaħlu u għamlu ħabib tiegħu. U taħt il-weda speċifika f'nislek jitbierku il-ġnus kollha tal-art. U allura meta Mattew jippreżenta lil Ġesu bħala bin Abraham, hawnhekk allura għandna wkoll stqarrija, dikjarazzjoni ta' fera kbir illi l-istorja biblika kollha issa issib il-fokus tagħha, issib propjament is-sinifikat tagħha f'dan Ġesu ta' Nazaret. Huwa bin David, huwa bin Abraham, u allura dan l-arbu tar-razza l-awtur bih qiegħed jurina kif il-familja ta' Abraham li kienet familja komuni, ma kienx xi ħadd speċjali dan Abraham tajjeb, il-familja komuni ta' Abraham saret irjali f'David. Minn familja komuni għalla milla familja irjali. Għaddew dawk l-1000 sena, dew it-ieħor 1000 sena minn Abraham sa David, u minn familja komuni għalla eżaltaw li għal familja irjali.
ukoll il-familja reali ta' David naraw f'din il-ġenealoġija li sfaxxat, spiċċat, fajb u mistħija fl-eżilju. Wara l-eżilju kif għattilkom illum kellhom gvernaturi u mhux slati. Ma naraw ukoll li l-linja rjali ta' David, donna mitlufa, issa hija restawrata. Issa hija restawrata imma jerġa' f'sens ola u aktar sublim. F'sens wisq ola. Alla ma poġġiex fuq it-tron ta' David issa sempliċi bniedem. Illi jagħmel renju ta' 30-40-50 sena imut u jgħoddu postu ħaddieħor. Imma hawnhekk għandna it-tron ta' David issa huwa okkupat għal-dejjem. Innotaw kif Alla meta kellem il-David u għamel patt miegħu u taħ wedi solenni fit-tieni ktieb ta' Samuel kapitlu 7, Alla jgħidu hekk, meta jiemek ikunu kompluti u inti timtet ma' missirijiet, se nqajjem id-dixxendent tiegħek warajk li jiġi minnek u jien se nistabbilixxi s-saltna tiegħek. Se jibnili dara l-ismi u se nistabbilixxi it-tron ta' saltnatu għal-dejjem. Weda fantastika u fenomenali. Dik il-linja ta' slaten illi bdiet minn David imbagħad sfaxxat Alla qed jirrestawra ma' id-darba poġġa fuq it-tron ta' David. Sultan jibqa' għalejna. Bir-raġun, iva jkollna nammettu issa li Mattew għażel mod fantastiku, mod famuż kif jibda il-ktieb tiegħu. Hemm ċerta kurżitajiet din il-ġenealoġija kif konna nibdew nistħarġu naraw. Pereżempju nsibu nies fiha illi twildu b'wiegħda minn Alla. Ma twildux b'mod naturali, ma twildu mirat. Iżak, pereżempju. Iżak meta wedditu ommu kellha 90 sena u missier kellu madwar 100 sena. Għandna twelid sopra-naturali. Jissemmu wkoll ulied imwielda miż-żena. Ulied li twildu barra miż-żwieġ bħalma kienu Fares u Zara. Tawmin illi twildu minn koppja ma kinux miż-żewġa. Għandna wkoll jissemmu ulied reali ovvjament, xuf minnhom ħsiera bħalma kien Manassi. Manassi kien wieħed mill-lar slaten ta' Ġuda. Kif ukoll slaten relattivament tajbin bħalma kienu Ġosafat u Uzzija, għandna tat-taħlid kollha. Ovvjament il-koll kemm huma midinbin. Imqar Marija tissemma l-aħħar li minnha twielet Ġesu, Marija nafu kif fl-umiltà tagħha issejħla għas-Salvatur tiegħi, ruħi timmanifika lis-sit u l-ispirtu tiegħi jifraħ fal-Salvatur tiegħi. U tant għarfet li nfisha bħala midinba, meta kellha Ġesu l-ewwel imwieled tagħha, marru fit-tempju u Ġuseppe biex joffru l-offerta tal-inġiża tagħha. U allura hekk ukoll qed tammetti li hija midinba. L-idea li Marija nislet minn Ardnub u hija tħajja prattikament minn Ardnub hija idea li żviluppat fil-Medjuevu. Kien hemm sekli twal ta' kontroversja ta' ġlied bejn id-Dominikani u l-Franċiskani. Id-Dominikani, San Tomas Aquina, Bonaventura u teologi kbar ta' Knisja Kattolika llum tara kitbietom u taqra fiċ-ċar illi ma kinux jemnu illi Marija kienet bl-Abdu. San Tomas jikteb, Tomas Aquina jikteb illi hija ħaġa redikola tgħid illi Marija kienet minn Alla. Meta l-Bibja tgħid illi kollha dimbu u neqsin mill-wara. Però eventwalment il-Franċiskani qelbu sakemm imbagħad fl-1154 il-Papa għamela domma tal-fidi. Però l-iskrittura hija ċara Marija ta' bilħaq mara ta' fidi u bidjenza modell għalina, però kienet bħalna midin. U allura din il-ġenealoġija hija prattikament lista twila ta' nies midinbin u s-sorpriża hija din il-Ġesu identifika ruħu
mal-bnedmin. Ġesu ġiel u tħallat fl-istess razza ta' bnedmin magħna il-bnedmin. Ovvjament aktar quddiem Mattew jagħmilha ċara li Ġesu huwa bla bnut. Ġesu prattikament qatt u b'ebda mod ma kiser kemm il-kmandamenti tagħna. Frattant Ġesu bl-inkarnazzjoni tiegħu l-fatt li huwa eżista eternament bħala Alla-l-Ben li sar bħalna l-bnedmin għex ħajja unikament mingħajr bnut. U allura il-grazzja tal-hawnhekk tiddi f'din il-ġenealoġija jekk ma naraw xejn, jekk ma tiftakar b'isem, ħafna minnhom ma strambi. Jekk ma tiftakar xejn, tiftakar din. Aqra din il-ġenealoġija u tara il-grazzja tagħna, tara esibizzjoni, tara wirja twila tal-grazzja tagħna. Alla jinteressaħ minna il-bnedmin, avolja għandna il-bnedmin, u Alla ntrabat magħna, ma staħax minna. Ma staħax minna. Ġesu sarħuna. Ġesu sarħuna. Se nitla missieri u missierkom għal l-tixxikli wara li tem il-missjoni tiegħu tal-fidwa permezz tas-salib. U allura din il-ġeoloġija turina f'liema estremità Alla mar biex iva jirrikjamana biex jirbaħna għal il-nifsu. Xi ħaġa oħra li nurikom din il-ġeoloġija hija il-fatt kemm hija kitba rivoluzzjonarja u sorprendenti. Forsi intom smajtuha u forsi tajdu dan ismijiet kollha what's the point? X'inhu l-iskop? Però Mattew kif jiktab jissorprendina il-għaliex isemmi n-nisa. Tgħidu li daqshekk mhux igwaljanza dak iż-żmien le. Dak iż-żmien in-nisa ma kinux jissemmew fil-ġenealoġiji. Però Mattew jikser ir-regola u jsemmi 5. Għandek il-Tamar, Rahab, Rut, Batseba u Marija. U allura hawnhekk qegħdin naraw illi awtur taħt l-ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu ma jibqax marbut mal-konvenzjonijiet u t-trawiet tas-soċjetà tiegħu, ma jikteb propjament dak li jridu jikteb l-Ispiritu Santu. Hija xi ħaġa sorprendenti, xi ħaġa rivoluzzjonarja għal dak iż-żmien. Aktar u aktar meta naraw x'tip ta' nisa kienu dawn. Daw waħda Tamar, vers 3. Tamar kienet mara Kananija illi iżżewġet it-tifel ta' Ġuda u wieħed mit-tfal ta' Ġakob. Romlot meta kienet sejra, u Ġuda u ħabib tiegħu darba marru flimkien lejn ċerta belt u din għarfitu u peress ma kienx tali l-ħuħ l-ħur raġel li kellha kif kienet skont il-liġi, ippużat bħala prostituta, għattit wiċċa ma rafiex dan u fl-iskappatura tiegħu magħha Tamar ħarġet ilha u kellha lil Fares u lil Zara. Li huma fil-linja ta' antenati ta' Ġesu Kristu. Minn storja ta' mistħija. Li taqrawha f'Ġenesi 38. Għandha storja ta' mistħija. Ta' li dan mu ma' din il-prostituta ġifieri. U mbagħad jipprova jagħti xturu meta jinqabad. Id-dnub realtà fid-dinja. Alla kapaċi anke jinqeda bid-dnub għall-iskopijiet għad-disa tiegħu. Ukoll Rahab li kienet xogħla kienet fil-prostituzzjoni. Meta Ġosue bagħat żewġ spjuni biex jispjunaw l-art qabel jaqsmu l-Ġordan ħalli jokkupaw l-art tal-Kanan, dih bietom ċar s-soldati tas-sultan allura għandek il-xiruta. Għaddu le għaddu tħol ċekkja. Ma sabuhomx għax kienet ħbietom fil-qanneb fuq il-bejt, imbagħad ħarbithom minn oħra. Però għaltilhom qabel ma telqu għaltilhom meta tattakkaw il-belt ftakru fiha. Rahab kemm kienet mara prostituta, mara taż-żena, emnet
illi dal-poplu li wasal biex jokkupa l-art kien il-poplu tal-Alla. U allura għandna mara illi Alla rebaħa bil-grazzja tiegħu. Rut ukoll, Rut għandna l-istorja tagħha ktieb ħelu qasir, storja ta' mħabba illi wara li Romlot u l-kunjata tagħha sera lura lejn Iżrael, Rut baqgħet tippersisti li riedet tibqa' magħha. U għaltela fejn tmur inti mmur jiena, u Alla tiegħek ikun Alla tiegħi. Min mara muabbita, mara pagana li kien jaduraw Alla forza, Alla muqżiża bis-sakrifiċċji ta' trabi. U dan l-aru każijiet kollha. Rut ikkonvertit. Għadha naraw il-grazzja tagħna sa fejn twassal, Avolja fid-Deuteronomju 23 saħta fuq il-Moabbiti. Alla kapaċi jaqla lin-nies mis-saħta u jirbaħu għalih nifsu. Għandna wkoll il-Batseba illi hawnhekk Matteo jirreferi għalija bħala dik li kienet il-mara ta' Urrija. Is-soldat Urrija li David pjana biex joqtu meta induna illi Batseba ħareġat ilha għadar boħra storja tal-mistija. David kommetta adulterju magħha u servi tal-waqa tiegħu. Servi tal-waqa tal-rennu tiegħu. Finalment ukoll Marija. Marija xebba ġwejda u sottomessa rita tagħna illi għandna fija b'eċċezzjoni mara illi għandha l-interessi tagħna għal-Alla. Biss nisimgħu meta l-Anġlu ħabbrilha l-bxara sorprendenti illi kienet se tilgħeb fil-ġuf tagħha. Mingħajr l-intervent ta' raġel għal hawn hija l-qaddiet għal-Mari. Ħajsin min nisma' mkatter. Wara Marija illi ġarret l-istigma ta' tqala barra miż-żwieġ u qal dakinhar fil-pajjiż tal-Lut. Jekk forsi morru lura 50-60 sena illi xerba toħroġ ilha barra miż-żwieġ kien skandlu kbir. Marija kienet lesta li tgħaddi minn dan is-sara appuntu minħabba d-devozzjoni tagħha lejn Alla. Marija li weqqet il-profezija kif insibuha f'Iżajja 7 vers 14. Ara x-xebba titqal u tilet ibel jsemmu ismu Emmanuel li jfisser Alla magħna. Kull waħda minn dawn il-nisa Tamar, Rahab, Rut, Batseba, Marija huwa lezzjonijiet tramendu wkoll għall-ħidma tal-grazzja divina. Alla kapaċi jażel l-għar, kapaċi jażel l-aħjar, vera, għalih għal dawk li huma tal-oġba tiegħu Alla jirbaħhom għalih nifsu. Però ħafna drabi huma nies foqra fl-ispirtu, nies li m'għandhom xejn x'jistgħu jippreżentaw il-Alla. U allura huma nies apparentament skwalifikati. Alla wkoll isejħilhom u jonowhom u inkludihom fil-ġenealoġija ta' ibnu Ġesu. Kif forsi tindunaw jew anke forsi kontu tafu diġà, il-ġenealoġija fija omissjonijiet. Matteo ma isemmix l-ismijiet kollha kif suppost. Jaqbes l-hawn li, pereżempju fl-ewwel sena isemmi 14 l-isem, imbagħad il-600 sena ta' wara jsemmi 14 l-isem u l-aħħar 400 sena jsemmi 14 l-isem. Speċi qed jagħmel hekk biex joħloq ċerta simetrija. Matteo huwa artist u kif ħanaraw aktar quddiem il-mod kif jikteb. Pereżempju ma jiktibx kronoloġikament, ma jiktibx kif seħħew l-avvenimenti jew l-episodji ta' Ġesu li għadda minnhom wieħed wara l-ieħor. Imma għandu skop tematiku, ma ħanaraw aktar quddiem. Matteo huwa artist, allura jaqbes ċertu ismijiet ma ġewwa nidħlu fid-dettalji impossibbli. Imma huwa evidenti biex juri illi fl-istorja imħawda u mħarta tal-Lut matul iż-żminijiet illi tidher qisha ħallata ballata ma nistgħux nifhmu x'qed jiġi. Vera li l-ħażet jirrenja. Matteo turina billi qasam il-ġenealoġija dak iż-żmien kollu 14 joħloq simetrija sabiħa biex jgħidilna li għal Alla
ordni. Alla jaf x'in jagħmel, dan huwa l-pjan tiegħu, u allura aħna msejħin biex nafdawh. L-aħħar fil-punti qabel li konkludu. Din lista ta' ismijiet meta naqraw il-ġrajja tagħhom fil-Patt il-Qadim. Tixed għall-istat mitneb u l-korruzzjoni tan-natura umana. Ħafna mill-ismijiet niswa tagħhom irrekordjata fil-ktieb ta' Slaten, fil-ktieb tal-Kronaki, il-kodba tal-Kronaki. Għandek idolatri Abram. Missierna Abraham kien idolatra. Jadura x-xemx u l-qamar. Alla għamil minnu vera raġel ta' fidi kbira. Idolatri, pero u koll l-eżilju li jissemma deportazzjoni għalla keċċjon mill-pajis. Għal keċċjon l-istess poplu tijaw minħabba l-idolatrija stinata u kontinua tal-Lut. Il-Lut partuħ ma' Allat oħra. Fi żmien Elija il-poplu tagħna kien biss, il-poplu veru tagħna kien biss 7,000 ruħ. Belja magħhom. Hawnhekk naraw mela lista ta' ismijiet illi Alla qed jittratta magħna mid-dinbi. Għana maħniex aħjar minn dawn in-nies fl-istess umanità tagħhom. Naraw ukoll kif Alla jista' jdum ma jwettaq il-weda tiegħu, ma ċertament iwettaq. Idum vera, Alla ta' weda l-Abram u biex wettaqa dik il-weda, jew aħjar beda jwettaqa, kellhom jgħaddu 2000 sena. Nistgħu morru lura għall-bidu tal-umanità tid-dinja illi Alla għal is-ser illi n-nisel tal-mara għad jisħaqlek rasek. Għarab eluf ta' snin għaddew qabel ma attwalment Ġesu bil-mewt tiegħu fuq is-salib rebaħ fuq il-serpent Satana l-għadu tagħna. Iva, Pawlu jikteb fil-Galatin meta waslet il-milja ta' żmien Alla bagħad il-libnu mwiegħed minn mara li sar taħt il-liġi biex jifdil dak li kienu taħt il-liġi biex aħna nsiru ulied adottivi. Meta waslet il-milja ta' żmien, meta Alla derlu il-jum aħjar. Eva meta kellha lil Kajjin, meta wildet lil Kajjin, ħasbet li wildet lil Messija. Ix isbaq kellha? Xi sbaq kellha? Kemm kellna nistennew iżjed, però finalment għal jista' jdum, ma finalment Alla ma jinsiex il-weda tiegħu. Naraw ukoll f'din il-ġenealoġija kemm hija kbira il-ħniena u s-simpatija tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Hija waħda mill-ar malafami li nistgħu nagħtu l-Ġesu meta ngħidu ħammorru għand ommu għax ommu żed tifhimna, għandha qalb ta' mara u ma tmux għand Ġesu. Għanek naraw il-fatt illi Alla liber glorjus mill-eternità u gwal mal-Missieru mal-Spiritu Santu illi kien lest li jsir sempliċi tarbija dipendenti fuq ommu minħabba fina. Illa Ġesu faħamna twila biex finalment joffri li nifsu sakrifiċċju għal maħfra d-dubietna. Naraw is-simpatija l-imħabba li għandu Ġesu li sar fi xbija tal-bnedmin. U jibqa' hekk għall-eternità. Meta niltaqgħu mas-Salvatur tagħna wiċċ in wiċċ narawh bniedem reali, irxuxtat mill-mewt glorjuż imma bniedem bħalna. Alla ma staħax mill-umanità tagħna. Aħna x-xogħol tiegħu u Alla permezz ta' Ibnu jirbaħna għajnus. Dan li hawnhekk din il-ġenealoġija huwa deskritt bħala bin David, il-bidu l-ktieb tal-ġenealoġija ta' Ġesu Kristu bin David bin Abraham. Mattew jgħid huwa bin David, huwa wkoll sid David, kif se naraw aktar quddiem fil-Vanġelu. Ġesu darba jisfida lil-Lut u jgħidilhom x'taħsbu dwar il-Messija? Bin minnu? Allura bin David. Ovvja, ma ħadd kien jaf bin David. Mela għalilhom jekk huwa bin David, kif se jagħmlu sidi?
Għax qal il-Jahwe għal l-Adonai tiegħi, poġġi fuq l-ebenija tiegħi, sama n-qiegħed fid-dewwa tiegħek mill-festa tagħek. U għaltilhom ħalhom. U rihom illi għalkemm Ġesu huwa dixxendent ta' David, eżista qabel David, għax huwa l-ħalliq tiegħu huwa Alla etern. U l-istess ħaġa, dak li hawnhekk huwa riferut bħala bin Abraham, eżista qabel Abraham. Ġesu l-lum għallhom qabel ma kien Abraham, jienu. Il-kwistjoni kollha hija nemmnu li Ġesu ta' Nazaret huwa s-sit tagħna, huwa dak li għandu il-kmand u għandu l-jett fuq ħajjitna, jekk ta' bilħaq aħna ngawdu maħfra tiegħu u daħħalna fis-salta tiegħu nies sottomessi għalih. Qegħdin narfuh bħala Alla etern. Jiena l-lum ġurnata tallimt kull darba li naqra tal-katalgu ta' ismijiet 42 isem naqrom brat il-ħaj l-Alla. Naqrom b'ringrazzjament profond għaliex naraf kemm ta' bilħaq dak li qal Apostlu Pawlu jgħod intom tafu l-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu. Li għalkemm kien għani għax u għallam nifsu sar fqir minħabba fikom sabiex intom bil-faqar tiegħu issiru sinjuri. U dak li jrid jimpressjona Mattew mal-ewwel paġna tal-Vanġelu tiegħu. Ġeoloġija fejn jgħidilna Ġesu sar bħalna biex jollina u jigglorifikana miegħu fl-ogħla smewiet. Litra l-Ebrej tajtax kemm dak li qaddes kif ukoll dawk imqazzin, ġifi kemm Ġesu u aħna li aħna mqazzin minnu huma l-koll minn missier wieħed. Għal daqstan Ġesu ma jistħix isejħlu aħna. Ma jistħix isejħilna aħna lilna illi nisimgħu keltu, nħossuha, nemnuha u nipprattikawha minn ġurnata għal oħra. Meta darba n-nies, meta darba Marija u Lieda marru biex fitxuh u għalulu omma uħuta għan fitxuh bark. Għalli kiku Ġesu għalilhom dawn uħuti u ommi kull min jisma il-kelma tiegħi u jagħmilha. Ġesu ġie biex jagħmilna ħut. Irjali bħal, renjanti fuq id-dnub, fuq Satana, għal dejjem